L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-erwieħ tas-saċerdoti kif ukoll l-erwieħ abbandonati. Illum ħuti Eżies huwa jum importanti għal dan is-santwarju għaliex jaħbad is-87 anniversarju mill-inkoronazzjoni tal-kwadru Għażejs tal-Madonna ta' Pinu. Li ma' inkoronazzjoni kienet saret mill-Kardinal Alessio Lepissier bħala mibgħut dirett tal-Papa Pio XI. Ejjew nitolbu hekk il-għajnuna biex verament Marija tkun is-sultana tagħna. Imma mhix sultana kif aħna nimmaġinaw li jagħmlu ir-rejiet u l-potenti tal-art. Dawk huma slaten li jaħkmu. Ir-regalità ta' Marija hija totalment il-kontrarju għax tixbaħ dik ta' Kristu. Ir-regalità ta' Marija hija l-qadi. Hawn jien il-qaddejja. Kemm tietli natuha lil-Omna Marija, kemm tietli sbieħ li jixirqula. Imma dak ta' qaddejja għażlitu għalija nfisha. Jiena il-qaddejja tal-mulej. U meta il-mulej tajilna biex tkun omna minn fuq is-salib, il-mulej tajilna biex jitkompli taqdina bimħabbita. Jew għalhekk inkunu rikonoxxenti għal din l-om li tieħu ħsiebna, li tħarisna, li tipproġġettina, li kontinwament tistedinna biex niġu għandha għaliex xejn mhijiex b'idejja vojta. Idejja huma mimlija bi Kristu. U trid li ħajjitna ma tkunx ħajja vojta, imma trid li ħajjitna tkun ħajja mimlija bi Kristu. Quddiem din l-imħabba gratuita ta' din l-om, fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, ejjew nitolbu maħfra lil mulej Ġesu għal ħtijetna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, Inti rid li jom ibnek tkun omna u wkoll sultana tagħna. Fit-tiba tiegħek agħtina l-għajnuna tat-talb tagħha biex niksbu l-glorja ta' wliedek fis-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktib tal-profeta Iżajija. Il-poplu li kien miexi fid-dlam radaw l-kbir. In-nies li joqogħdu fart id-dlam dawl idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart lena, huma ferħu quddiemek bħalma jifirħu fi żmien il-ħsad, bħalma jifirħu fi qsim il-priża. Għax il-madmat li kien itaqlu u l-ħatar ta' fuq spalleħ u l-bastun tal-argużin int kissirtom bħal fjum Midjan. Għax kull qorq li jħabbat fit-taqtija, kull mantell marrar fid-dem jispiċċa għal ħruq biex jiklu n-nar. Għax tweldilna tifel, ingħatalna iben, is-seta tkun fuq spalleħ
u jsemmuh Kunsillier tal-Aġeb, Alla Setan, Missier għal dejjem, Prinċep tas-Sliem, kbira tkun setietu u slim blaqjies fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu. U jwettaqa u jsaħħaħa bil-ħaq u s-sewwa minn issa u għal dejjem. Il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċti tagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu, ikun imbierek isem il-mulej, ngħidu, ikun imbierek isem il-mulej, faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Nwieġbu, ikun imbierek isem il-mulej, min tluħ ix-xemx, sanżula, ikun infaħħar isem il-mulej. Oli fuq il-ġnus kollha l-mulej, ola mismewiet u sebħu, nwieġbu, ikun imbierek isem il-mulej. Minu bħal mulej, Alla tagħna li qiegħed fil-għoli u li jħares l-isfel lejn ismewiet u lejn l-art, nwieġbu, ikun imbierek isem il-mulej. U li qajjem mit-trab li msejken u jerfa mill-miżbla l-fqajjar biex mill-gbarat iqedu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Nwieġbu, ikun imbierek isem il-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Slim għalik, Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. Fis-siċċar, Alla bat l-Anġlu Gabriel f'belt tal-Galilea jisimha Nażaret, anċebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. Di xebba kien jisimha Marija. L-Anġlu daħal għandha u qalilha, Slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Ħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha x'setet qatt tfisser din it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha, tibżax Marija, għax int sibt grazzja quddiem Alla. Ara, int se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u jissemmih Ġesu. U ikun kbir u jkun jissejjaħ bin il-għoli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-Anġlu, kif ikun dan la darba ma narafx raġel? U jġeb l-Anġlu u qalilha, l-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwilet minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Ara il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xjuħitha hija wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik li għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal għax għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija, ara jiena il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U l-Anġlu telaq minn qudiemha. Il-kelma tal-mulej.
L-isem Marija ifisser għandu diversi tifsiriet, imma it-tifsira li toħroġ mill-mod ta' kif huwa mibni dan l-isem tfisser maħbuba ta' Alla. Wieħed mill-orrief kbar tal-Knisja, San Ġwan Grisostmu, kien isostni u jgħid li kull imammet għandu jizdiet ma' ismu l-isem ta' Marija. Din għada komuni u għada ssir fil-patrijiet is-servi ta' Marija. Infatti f'dawn il-jiem għas-simpożjum kellna Patri Salvatore Perrella. Ma l-isem propju b'tiegħu, infatti anke jekk taraw il-kitbiet tiegħu, huwa Patri Salvatore Marija Perrella. Għaliex? Għax l-isem ta' Marija huwa hawnija ir-regalità ta' Marija r-Reġina li taqdi. Il-missjoni ta' Marija, l-isem tagħha stess jgħidilna x'inhi l-missjoni tagħha. Hija dik li tfakkarna li aħna maħbubin minn Alla. Kemm xi ħaġa sabiħa. Dan huwa s-servizz ta' Marija Reġina. Kull ma tagħmel Marija magħna. Anke llum, mhux biss meta tatna lil Kristu, anke llum meta aħna niġu nitolbuha hawnhekk. Kull ma tagħmel Marija miegħi u miegħek tagħmlu biex tgħidli ara Alla kemm hu jħobbok. Intebaħ li jint maħbub minn Alla. Għalhekk tistedinna niġu hawn. Għax f'dan is-santwarju tagħha aħna nistgħu nagħmlu esperjenza tal-imħabba ta' Alla. U min iduq lil Alla ma jitilqu qatt kif qatt ma talqitu Marija. Intom araw ftit xiġri fil-ħajja tagħna. Bniedem jagħmillek xi pjaċir, jgħinek, forsi anke jerfek minn mument ta' mart, minn mument fejn inti kellek dalma u tak parir. Xtejt għalih? Dak il-bniedem salvani. Alla ħares ma kienx dak il-raġel. Alla ħares ma kienx dik il-persuna li jenitni. U ma tinsija qatt. Ek Marija eżjes. Dan li jfisser anke il-festa li qegħdin nagħmlu llum. It-tifkira tal-inkoronazzjoni maħniex sempliċement infakru ġrajja li seħħet 87 sena ilu. Imma qegħdin niċċelebraw, qegħdin ngħixu l-imħabba ta' din is-sultana tagħna, sultana li taqdi. Sultana li turi lill-ulida u twassal lill-ulida l-imħabba ta' Alla. Jehud jeżjes bl-interċessjoni ta' Umna Marija nitfgħu ħarsitna lejn il-Missier u nitolbuh biex ikompla jagħtina l-qawwa li jinduqu imħabtu fl-interċessjoni ta' Umna Marija. U ngħidu flimkien, tidħol għalina quddiemek mulej ibnek. Tidħol għalina quddiemek mulej ibnek. Nitolbu sabiex il-Knisja taraf Marija dak li tixtieq u tittama li tkun fil-glorja tas-sema. Tidħol għalina quddiemek mulej ibnek. Nitolbu sabiex id-dialogu
u l-ħidma bejn il-gvernijiet ikomplu jaħdmu bla għeda biex ma tkomplix tiġi jimxekla il-paċi u hekk l-umanità tgħix fis-sliem. Tidħol għalina il-koll miġburin hawn f'dan is-santwarju ta' Omna Marija sabiex aħna wkoll nemnu li l-kelma ta' Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu tista' tieħu ħajja fil-ħajja tagħna. Nitolbu. Fiskiet jew inresqu anke lil ħutna l-morda dawk il-persuni li jduru bihom sabiex huma jintebħu verament li Marija hi qrib tagħhom u Marija twaslilhom il-paċi ta' bina Ġesu. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla inti rid li jom ibnek tkun omna u sultana tagħna. Fit-tieba tiegħek atina l-għajnuna tat-talb tagħha biex niksbu magħha il-glorja ta' wliedek fis-saltna tas-sema bi Kristus Siedna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija, Om u Sultana tagħna. Inresqu quddiemek mulej dawn l-offerti. Nitolbuk li jkollna l-għajnuna ta' ibnek bħala bniedem li fuq is-salib offra lilu nnifsu vittma bla teba u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex fil-kobor bla qies tat-tieba tiegħek inti tajt lill-Knisja Verġni, lill-Verġni Marija bħala eżempju ta' qima vera. Hija l-Verġni li tisma' tħaddan bil-ferħ il-kelma tiegħek, tożza f'qalba u taħseb fuqha bejna u bejn ruħha. Hi Verġni li titlob, tfaħħar il-kobor tal-ħnina tiegħek b'kantiku ta' tifħir u ħerqana titlob għajnuna għal żewġ arajjes u b'qalb waħda titlob flimkien mal-apostli kollha. Hi l-Verġni li tobdi, tnissel liben bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u ħdejn is-salib jitħabbar li hija l-Omm tal-poplu tal-Patt il-ġdid. Hija l-Verġni li toffri, tidher quddiemek fit-tempju bl-ewwel imwielt tagħha u tilqa' li ħajtu joffrija għas-sagrifiċċju fuq il-għowda tas-salib. Hija l-Verġni li tisar,
tistenna bla qiegħda il-qawmien mill-imwiet ta' bila u brabta sħiħa mar-rieda tiegħek tistenna il-miġja tal-Ispirtu Santu. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati, ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqaddsa u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla s-salvazzjoni, ejjew nitolbu lil Marija biex tenna ħalli aħna nkunu strumenti li fostna is-seħħ u tiġi kontinwament is-saltna ta' Alla. U għalhekk ngħidu: Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna
biex nkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-lina u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tijek inħallilkom isliem, natikom isliem tijaj, la tħariex lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek. Għatija isliem u laqda li jent trid fija, jent li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix. Kol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. Irċivina mulej is-sagramenti tas-sema. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex ikun jistoqilna post fil-mejda tiegħek ta' dejjem. Aħna li bil-qima kollha qegħdin inġeddu t-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija, Om u Sultana tagħna. Bi Kristu sjedna. Nfakkarkom issa il-programm tal-lejla. Il-lejla fis-6:30 se jkun hawn pellegrinaġġ immexxi mill-Arċipriet tal-Parroċċja tal-Merliħa kif kollu li huwa r-rettur tas-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna tal-Mellieħa. Qudiesa tkun fis-6:30 u imxandra wkoll fuq Radju Marija. Imbagħad għada t-tlieta filgħodu jkollna l-qudiesa bħas-soltu fit-8:30, fis-6 jkun hawn il-kant tal-għasar. Imbagħad fis-6:30 jkun hawn il-qudiesa għar-reliġjużi u l-persuni ikkonsagrati li huma mill-ġdid iġeddu u jpoġġu f'riġlejn Marija is-sejħa li jilmu lejhom lilhom. Ma ninsewx li anke il-festa tal-Madonna ta' Pinu aħna nsejħula il-festa tas-sejħa tal-Madonna ta' Pinu. Marija kontinwament issejħilna u tistedinna biex nintebħu bis-sejħat li jilmu lejhom lilna. Mbagħad fil-għaxija se jkun hemm ġirja ta' 11 kilometru mis-santwarju tal-Madonna tal-Kunċizzjoni ġewwa l-Qala lejn dan is-santwarju tagħna. Din il-mixja sejjer huma mistiedna l-isportivi kollha. Mbagħad nhar il-festa l-erba', il-ġurnata għażiża ta' 22 ta' Ġunju. Il-quddies filgħodu ikun b'dan il-mod fil-5, fis-6 u fis-7. Imbagħad il-pontifikal tal-Isqof li fit-tmiemu tingħat is-supplika lill-Madonna ta' Pinu u quddiesa oħra fil-11 ta' filgħodu. Fil-għaxija imbagħad ikollna quddiesa fis-6 ta' filgħaxija u pontifikal ieħor li jagħlaq din il-ġurnata tal-festa mill-Arċisqof ta' Malta, Monsignor Charles Cicluna, fis-7:30 ta' filgħaxija. L-aħħar avviż nixtieqek nirringrazzjakom tafu li bħala proġett tal-festa li qegħdin nagħmlu għażilna li ngħinu lis-saċerdot missjonarju fi proġett fejn hu qiegħed iqassam fran lil foqra fil-foresta tal-Amazzonja. Kull forn dan mhuwiex forn li jaħdem bil-gass jew bl-elettriku kif għandna aħna fid-djarna, imma huwa sempliċi forn tal-ħadid li jaħdem bi ftit ħatab biex hekk huma jistgħu isajru ġewwa u lanqas jaħlu ħafna injam għaliex jaħlu meta jużaw dan it-tip ta' fran jaħlu 70% inqas mill-injam. Tifhmuha altru qiegħed inqabbad barra fejn ir-rieħ u t-temp jieħu ħafna misħana u altru ġo forn xkejke. Fil-bidu konna qed naħsbu peress li dan is-saċerdot qed jiċċelebra 25 sena tal-ħidma tiegħu bħala saċerdot u anke missjonarju fil-Gwatemala, konna ħsibna li nagħtuh 25. Però grazzi għal ġenerożità tagħkom u grazzi żgur għal miraklu tal-Madonna ta' Pinu sejrin naslu biex nofrulu 100 forn. Sa dalgħodu għandna ġa miġbura 95 forn. Jonqos biss 5 tifran oħra. Il-frani huma 100 euro, minniex nitlob li toffru 100 euro. Anke min jista' joffri 100 euro għala le, imma anke 5 euro. Ħafna minn dawn il-fran inġabru bil-ftit ta' kulħadd. Propju s-sabiħ huwa dan li aħna il-dawn in-nies, il-dawn ħutna qegħdin nagħtuhom mezz ta' kif jistgħu jgħixu aktar b'mod dinjetus.
Alla lilna tagħna ħafna. Ejjew inkunu rikonoxxenti għal dak li tagħna billi aħna wkoll narfu nagħtu minn dak li tagħna lil ħutna fil-Gwatemala. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.
Malta.